Missieru għom ta' żewġ titfal li għandhom bejn sena u nofs u 3 snin u nofs ma natawx il-ħelsin mill-arrest wara li wieġbu mhux ħatja li kienu fil-possess ta' aktar minn 70 ritratt indiċenti li ħadu ta' wliedhom. Ir-raġel huwa Malti u l-mara barranija. Il-missier li għandu 34 sena ġie mixli li korrompa lil uliedu billi ħa magħhom il fuq minn 70 ritratt u filmat indiċenti. Il-prosekuzzjoni qalet fil-qorti li fil-biċċa l-kbira tagħhom ir-ritratti allegatament juru lil missier u tfal jinħassru flimkien arwen inħuta fid-dar u jmissulu l-partijiet intimi tiegħu. L-om li għandha 33 sena ġiet mixlija li kienet li ħadet ir-ritratti ta' wlieda f'pożizzjonijiet indiċenti ma' missierhom. Il-kopja tresqu l-qorti wara l-mara għarfet il-kollegi tagħha fuq il-post tax-xogħol b'dak li kien għaddej fid-dar. Fl-awla tal-Maġistrat José De Micoli, il-mara li kienet assistita minn interpretu deret iżżomm fida ritratt ta' wlieda. Minħabba l-gravità tar-reati, il-prosekuzzjoni opponi tat-talba l-ħelsin mill-arrest. Qalet li għadu kmieni wisq biex wieħed iqis din it-talba, anke għax iridu jixhdu numru ta' persuni fosthom il-kollegi tal-mara u wieħed mit-tfal. Fid-dawl ta' dan il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest. Dan minn barra l-fatt li l-mara m'għandix rabtiet oħra ma' Malta għajru lieda. Il-qorti talbet il-prosekuzzjoni biex fl-ewwel seduta tressaq ix-xhieda tagħha. Biex tkun imħarsa l-identità ta' tfal, il-qorti ornat ukoll li ma jixxandrux l-ismijiet tal-akkużati u l-minuri kif ukoll il-lokalità fejn jgħixu.